Żagħżugħ mill-Ghana jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' żewġ sulari minn sit ta' kostruzzjoni fit-triq San Clement fiż-Żejtun u spiċċa fuq vettura. Il-każ seħħ għal ħabt tal-11 ta' filgħodu meta l-pulizija kienet infurmata li kien hemm bżonn assistenza f'din it-triq. Minnu fih fil-post isejjaħ tim mediku li tal-ewwel għajnuna liż-żagħżugħ ta' 27 sena. Waslet ukoll ambulanza li ħadet lill-vittma lejn l-isptar Mater Dei biex jirċievi il-kura meħtieġa. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta li ġiet appuntata. Net News huwa infurmat li żagħżugħ mill-Ghana jinsab f'qagħda kritika kaġun tad-daqqa li sofra u qiegħed jinżamm fl-ITU. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Raġel ta' 51 sena residenti Siġġiewi qiegħed isofri minn feriti gravi wara li waqa' madwar sular f'sit ta' kostruzzjoni li jinsab fi triq il-Katakombi fin-Naxxar. Il-Pulizija kienu infurmati għal ħabta tal-10 ta' filgħodu li kien hemm bżonn l-assistenza tagħhom. Minnu fih issejjaħ tim mediku b'ambulanza li ħal ir-raġel lejn l-isptar Mater Dei biex jingħata l-kura. Hemmhekk ġie ċertifikat li qed isofri minn feriti ta' natura gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.